Issuġġerixxu udjenza minn 18-il sena il fuq. Jien Yvonne u naħdem reception Kastilja. Ftit inkun naf dwar it-taħwit f'Kastilja, għax mhux li tant jinvolvuni u jgħiduli xi jkun għaddej. Dakinhar il-Prim Ministru staqsietni biex niġi magħha dal-cocktail party. Anke għax Frederick kien impenjat u ma konniex nafu fejnu. Sorry, tagħmel li drink please. Pini, x'in tagħmelha? Kif għaraftni? Ara liħor, kif tista' ma tarfekx dak l-imnieħer. Ma biddilt il-lok. Infatti bdejt ngħid dak mar it-Turkija itella xaru. U lex Turkija? Kemm jien stupidawx. Kieku mort it-Turkija wans li għatem, kont tagħmel imnieħrek hux. Għamilli please. X'nagħmellek? Drink please. Drink, għax nsejt li barman. Isma' u ilma l-prim. Ma nafx kien, is-soltu ta' tzambit dejjem toħodha. Mhux pregnantux. Isma', jew ma tantx għandek paga int. Jela li xed tistaqsini. Għax biex tkollok taħdem waiter. Fil-weekends ukoll, sinjal li ma tantx għandek paga. Le mhux għalhekk, qed nagħmel dan bi pjaċir. Tieħu pjaċir taħdem barman. Ifhem, jien ukoll kolli naħdem naqa' part-time, ma tafx intħabba l-kapriċċi. Ija u x'tagħmel sabiħ? Nejn il-missieri fil-business tal-familja. U x'inhu il-business tal-familja, Jaqgħu jagħmel il-ħelu għax ħelwa bħalek. Qatt ma rajt. Issiri keffin. Keffin. Isma' Abu Ħasan il-ġuxina ċagħti l-ċaħħa ħej. Fred, inti orrajt milli ma narak. Jien orrajt, inti orrajt? Saqsik, kiex orrajt, jas. Jien orrajt. Jien orrajt. Jien orrajt. Jien orrajt, Fred. Saqsik, kiex orrajt. Fibli, inti ovvja li ma jistaqsux li l-ek għak inti xorajt orrajt. Jien dir il-wara. Għalek tidher ovvja li inti orrajt, għalek ma jistaqsux. Fred, il-bili jaf kollox. Għatlu f'kollox xinu għaddej bejnietna. Oh, break, oh, break. Veru, ta' kien sejra li u d-divi daw l-affarijiet, għalmenu son ftit, u ministru tal-law. X'inti ġi ministru? Mela xinġi. Skużani, ma inna ħafna ma naraw, ma konx naf sar minnu. Għax jien għandi xi ħaġa x'ngħidlek. Għax jien lilek ma ħobbokx, jisu laqqas iħobbok. X'inti tajt? X'ġifieri ma tħobbnix? X'aħmel fluenti jaqt? Jien ħażel ma mhux ma nafx kif bej. Temmel ma l-trejja bija u lat. Nieqfu ftit il-violenza qatt mija soluzzjoni l-violenza. Iġifieri qed tgħidli li ma tħobbnix u x'hekk. Mhux iġifieri da ma tħobbnix inti lili. Ġifieri ma hu xejn għalik, ma hu xejn għalik. Għax dak li kien qed jagħmel biex jakkwista minn fuqek. Leta, vera, ħalli, ta' xwetta tajda jint, vera tinstema kera. Għajda jint, għajdi la sew, ejja. Għax dak li kontet namlu biex nakwista minn fuqek. U int minali tajjesa, int minali kap, xkont fil ma takwista bħalek? Mod meddet, kienem xaħat li siħas li d-dejn, pastanti dak li jishtiq. U minnu dan, nafu jena jti minnu. Tara kemm sew, ikkellek ħabiba b'żewġ idejn. Kif suċċedi? Suċċedi li ħsibna ħażin fik, pensaret u ġagbin. Io? Mai. Vieni qua.
u inta u l-prim. ċel Willy? Non l'ho visto. Frederick? No. Tajjeb, entru saġġaw aħna raw xem. Tlaqna. Willy. Barman! Ser, jħamur indur dawra naħax il-Willy. Kompli, jħana għatawni u ġiġ drinks. Don neuroni, restarek huwa. Kif nista' ngħinek? Għamlinna 2 whisky. Għalli jista' jkun, il-Prim Ministru waslet. Għaw kienet, pero bħalissa ma xejnila. Tajjeb, għax għandi bżon nikellima. Anzi, propja, il-raġel taħħa għandi bżon nikellem. Tu whisky? Għaw ġej. Dak il-bews bit-tanni u dawk li jrid mal-Kastilja, għalek m'għadhom ifissru xejn ngħid. Il-jrid mal-Kastilja, jien kont naħseb li qed taħdem għal-Maltint. U ma kellix triq oħra. Ma kellix nagħmel bil-forsa kien nagħmel għax dawk nies perikolużi. Ħara vera. Karrotti intom. Naħseb korrotti biloti tajt. U jien fader, li m'għandu ngħid x'qed jagħmlu daw it-tnejn wara dari, U int se titkellem dwar il-korruzzjoni. Ejwa jien nitkellem jien. Int mawx minnu korrott, daqshekk. Jien kollox naf ta'. Iva, naf li ħattender bid-babis. Naf li meta tlajt għallajt kommi għaj Brussell, mortu burdel u teħx kem xrobtu minn fuq dar Malta u min jaf kem taħwit ieħor. Sewa kien għalli hija li jimandi xirridek. Għara vera raġel ħażin u ġakbin u snitch u koll. Jint tajer l-ħija ġakbin. Mela xinu? Inġakbin, giddib, opportunist u korrot dak li jint. U jien ma jridx ikollix taqsam aktar miegħek. Daqshekk, iddeċidejt issa. Barra minn ħajti inti. Aħjar toħroġ barra li l-Prim Ministru m'għadix mar-raġel milli tkun għadek miegħu jgħidu li qiegħed ir-raġel tagħha jbażwar minn wara dara. U issa jekk intom it-tlieta ma fidilkom xejn aktar x'tajduli, sejra nkompli man-nies jiena hemm barra xi minn dawk interessani mhux minnkom. Min sejra mkien, qota. Ta' fiż-żomm ħa. Iwa ħanżommok għax hemm barra hemm il-pajp u sħabu. Ma tistgħux toħorġu. U jiex nidħol fija di? Kif jaqbadni, joqtolni tmux. U jagħmel li pjaċir ħanajdak x'bħalissa kandja tittamillek noqtlok jien. Nikkalmaw, għandna bżonn insibu pjan ta' kif ħanħorġu minn hawn mingħajr ma ħadd ma jarħana. Santank. Zom, dan il-cockpit party ta' minnu u ta' xinu eżatt. Stedinni l-ambasċatur Marokkin, sal-belly dancers ħajkollu l-lejla. Naħseb għandi pjan. Ser, kull imkien fittixt, ma tidher imkien il-prim. Imma xibkien qiegħda, xibkien tkun di. La. Ejja, tlaqna ħankel. Ħara l-prim, ma. Kollu sew. Kemm rieħu gost narak, ħej. Ngħid fl-aħħar għandna prim bil-bajt. Grazzi, ifhem, nipprova. Però taf laqgħat ħadd ma diskrivini bħalek. Ir-raġel mhux hawn. Le, illum ma ġiex jakkumpanjani. Marħaba, onorevoli Prim Ministru. Grazzi tal-li ġejt illum. Nixtieq nilqakom ġewwa l-ambaxxata b'dan ix-show tant sabiħ imtella minn Dancing Feet Studio. Mamma mia, che brutte donne. Ifhem bit-tnejta qudiem Halloween, damma l-oħrajn ma xejn għalaw. Koro, u Sofin, ara dik xi kera. Ta' żgur li mal-Marokk jagħmel. Jekk nitla' nitgħawed xien, nisfa naħjar minn daw it-tnejn. Kieku jien naħrab bil-mistrija.
fejn hekk se jagħmlu. Fader, jien mhux misbieħ imma għazzabalin tikraħta. Tikraħ? Tistgħu taqta'wa taraw minn ikraħ mun sabiħu naraw kif ħammurru minn hawn nitilqu l-bogħod. Ara, l-oktopus. Daqshekk għamilna, daqshekk għamilna. Issa nkellmu jien ejja wara. Oktopus ajutare Willy. Io lo uccidi dopo. Issa, niftare chiesa, niftare chiesa. Chiesa, ma l-knisa ħammorru. Għandu ma nistawx immorru. Għandu lanqas. Fej jibqanna. Immorru l-knisju. Marwa. Issa żejjed kollu żejjed Father Robert. Wasal sier. Tajjeb, għax tajtu ċans darba. Darbtej, imma diħeb għajtnejek bija ma jistax ikun. Għandek raġun. Now boys and the gang, this is Roberto. Issa ngħidlek x'għandna, għotem ħajkelmek. Fejja Fredrik, naf li inti ħbejtu. Taf li kon naf, illi inti taf. Li jina naf, u wis probabli issa ħataqbat il-loverver, ħatamilu li ma moħħi u ħatajli biex najdlek. Ekku, jek ma najdlek, ħatafqas il-grillu u ħatuqtolni. Ekku, bravo. Issa najdlek, kiku issa taqbat u tisparali, xatiħu. Dak li għandi ġi moħħi, mux ħatkun tista' tieħdu. Għandu raġun, ta' ħanejdlek x'nagħmlu. Għadni kif xtrajdni, għana. Kemm nżomm affarijiet imma. Nżomm, iwa jien. Għadni kif xtrajdni, tiftakar temprina l-iskola, konna nittempraw il-lapes. Kelli waħda bil-mera, kont inġenna t-tiċer ma minna x-xemx fajna. Issa nġennek jien. Fil-kas nixxoħdu minn dawk il-kamillu mek, id-dawwaru mek, u ndaħallek subajk iż-żajr. Jekk mus sabajk iż-żajr, indaħallek xi ħaġa oħra. Sewwa? Tajba. U ma kull waħda ninsaqsuk, u inti ma twiġibx, hupp! Inti għati twira, u għem tara kif twiġibna? Dik tajba, mela bil-loverver, hekk, dik, brava. Proset. Issa jena xtaqt nimponejlek xi ħaġa. Naħseb tipproponili, nimponi jien. Ftehemna. Jekk għandek Dawidi, Dawili, x'tambieħ lil Fredrik? X'nambieħ? X'tambieħ? Ma għandix tambieħ. Ma jafwis, rridu noqtluh. Imma jekk Dawili itik garanzija illi fej se jibat il-Fredrik mu ħattarax għattiktar fħajrek. Xtajdli? Inti ħadċedilu? Għara vera jisek maċmeraw ta' jtissej? X'garanzija t-tini li jekk jien inċedi ma narax iktar fħajt il-da. Where there's a Willy, there's a way. Oħt, inta okej? Ivi, naħseb it-tows dardarni. Il-persut jaw maqtuħ? Le, muskadut. Ro, għandi xnajdlek. Ro,
Sirziju. Madonna, Santissima. Santa, tinaqlaħ kielu. Titilma? ċerta. Iva. U l-wili għatlu? Le għadna ma tlux. Wara kemm se jkun ferħan. Jien tiftakar meta Kathleen kienet qaltu li tqila, dak jien ta' tiftakar kont mort ngħidlu biha l-biċċa xogħol. Kemm kien ħagost. Kif huma l-iskwirili? L-iskwirili? Ekk fad, ejna, ekk fad. Fejnu, ejja. Il-nota jimu jħassa. Fimni fader, wara li Alla jaħferlu met Ronaldo. Għamna funeralo. Għandu xjaħferlu fader ta' ġibtiwar. Messi. Ejja? Tajjeb, meta reġandek mara u raġel. Ma nafx fader, għax nkun onest miegħek. Għandi sospett kbir li huma gajji. Ifhem, jien taf kif nirraġuna. Illi kull ma ħala Alla huwa merħba bih, huwa parti minn natura. Ekku, tajja fader. Ħajma. Kurzita. Faqqa. Inti u x'isimu Katlina. Tagħmlu bħal-iskwiriri? Imbaqnu? Hija mhux qudiem hija ħasra dawk. Ma tarax imbaqnu quddiemek fader. Lek xejn, imbaqnu minn warajk. Imma jenna naqtax, ma nafx, dejjem, ma nafx taxxar, ma nafx kemm il-darba jiġi fader, jenna bellaħni. Ta' għalfejt ngħidlek għax rajta dirlant il-gajni tagħlek. Minu? Minu? Gajni tabib. Taxix. U taxix. Xi? Dal-parti taħħa l-gajni, dak jħossib meta jkollok xi ħaġa hemmhekk tmur għand il-gajni. U anke jkun tqila tmur għandu, Tqila? Fader. Ġifieri? Sensir papa fader! Naħseb dal-kas aħjar ma tajdlu xejn, ta'? Mela tajdlu xejn, nagħmlu ħannu fader it-differenzi għax ma tapplikax għar-relief. Prim Ministru. U le mhux għalhekk qed ngħidlek. Għax jista' jkun li minn ta' Fredrik it-tarbija. Għax inti jekk m'għandek xejn għall-pipi iżommu. Iva tidajx. Jien mhux qed nidaj. Ma nidajx jien. Issa llum għandi l-ultrasound. U forsi nkun nista' nara l-baby, u hekk nkun nista' nara daqsxejn il-min jiġbaħ. Ġej miegħek, ġej miegħek. Ġej miegħi. Iva, għax inti ma tafx ixxebbaħ, imma jien li ħanara l-baby ħanara min jiġbaħ mill-ewwel. All right, ma konx naf li għandek daw id-doni fader. Fader aħjar tajjar fader, il-minu suppost il-fader, mader. Jider, pero naħseb li għadu kmini biex nindunaw jekkux boj jew girl. U le mhux importanti jekkux boj jew girl, tal-importanti il-min jiġbaħ. Kif qed titkellem fader, isu minn tiegħek dan? U le, xiex minn tiegħek li ma tarax, jiena fader ta'. Allura mhux il-missieru ħajkun jiġbaħ? Dik hija l-problema. Da kif tużaħ eżatt? Mela, ara dak iċċaqlaqgħu. Mbagħad jiġi jidher on screen. Ma importax. Mela. Niprofa ftit jienu. ċaraw. All right, il-wili missieru. Żgur, ara, kemm jixbu. Mhux biex nindaħal tamma dak sor mill-baby mhux biċċu. Sormu. Xorta jista' jkun talbi li għax il-wili wiċċu u sormu l-istess ħaġa. Fader, kellna xi ngħidu u f'alcohol bite. Madonna Santissima, Kerin, bis-serjetà inti affarijiet daw, il-vjolenza mi tajba qatt. U kif inhu issa? All right, ta' bla bajt imma all right. Temmelli f'da snin kollha nqara in-nies qatt ma kelli kasek. X'fettillek? Ifimni fader, abbiżieri u ma nkontx naf qed nagħmel, allura qbad fqajthomlu. Min jaf kemm għajjad da?
Mux mal-ewwel ta' xi 3 sigħat wara, xi ninduna għajjat. Mux mal-ewwel xiġifieri, xiġifieri mux mal-ewwel. Għax il-gaġġa tal-amorini fuq qiegħda. Tal-amorini. All right, mura raqajt slima u qaddisa u d-nubietek maħfura. U tifqax iktar bajt, la tal-amorini u laqqas bajt oħra, mur. Kun imbirka. Father, skużani, ħajkoll n-qeb. Mela, inti joqos biex tagħmel il-ġurnata għajt li xitri tejja. Ma tafux il-sengelmek? Biċċa kien għandix boċċa bej saqajja. Father, din fil-knisja. Boċċa tal-futur qed ngħid nista' nkun naf fuq xi ħatajt li jiena. Ejja, għajdli. Alright, għax. Issa, m'għadniex nara l-Ivon bla ħwejjeġ. Issa iktar gravi. Qed nara l-irġiel bla ħwejjeġ. Ma dal-moħħ nittib ma jfiqx ħadd. Inti ukoll? Min jien? Jien le, imma eżempju, kuriżità bħalissa inti qed tarani għal-willi li. Le. Le. Kieku nikwieta. Dal-waqt kun lest. Hello, Ivana. Bdejtu tħaffru, xinu? Sibtu qabar ta' żmien ir-Rumani? Ejwa, mhux taffex kollox tibqa' għaddejja? Rakob xi ħadd? Min? Dak il-pulizija ġdid? Kemm insibu x'inhu? Ġejn ta' sofratendenza u ma sawx ibqgħu kopru ħafru? Le, ħalli kollox fidi. Issa nċeppel il-wili u nirranġa kollox jien. U mhux hekk tajt ħabba daċċux ta' Ruman ma nibniex it-torri. Fini, aqbiż lil-barra ħankellem naqra l-mara tiegħi. Peress li m'għaddix il-mara tiegħek, il-pini jista' jibqa' hawn. Pini poġġi. Barra. Għatlek il-pini jista' jibqa' hawn, pini poġġi. Inti m'għadekx ir-raġel tiegħi, mela allura tista' tgħid li trid quddiem il-pini, għall-pini nafdaħ. Pini, itlaq lil-barra x'indaħħallek imliegħek ġew idnejk, barra. Pini qed ngħidlek kien il-Prim Ministru poġġi. Pini, barra! Għatlek Pini, poġġi! Pini, ħara kemm il-ħabeb tiegħek. Barra! Aw ġew jien nikmanda. Pini, poġġi! Jien għad niżewġek. Allura nista' nkellmek fil-privat. Pini, barra! Okej int. Okej. Bil-lest jien ħammur sal-ġim. Mur. Ma titħajjarx taġġija sal-ġim, tagħmel 4 squats. Nitħajjar. Għadni kemm nagħmel 100 ġew għax ixteċi.